Felu il-45 sena mitwaqif tagħha laqda mużikali immakulata kunċizzjoni tal-Hamrun se tieħu sem b'mod attiv fl-Urd, 170 sena minn l papa Piju 10 fl-1854 kien iddikjara d-domma tal-Immakulata Kunċizzjoni. Rakonti jisħu li erba' snin wara il-Madonna stess ikkonfermat li il immakulata Kunċizzjoni fidera tagħha fil-Grotta tal-Urd il-banda tal-aqda mużikali Immakulata Konċizzjoni se jkollha l-opportunità li ddoq darbtejn fil-Qudiesa li se tittella b'mod internazzjonali se jżiru kol programm mużikali fil-Knisja ta' San Giuseppe Flord. Il-banda se tieħu sehem flamboo fejn membri tal-aqda se jipparteċipaw b'mod sħiħ u saħan sitra l-istatwa tal-Madonna. Waqdin il-mawra bejn is-27 ta' April u l-ewwel ta' Mejju se jisiru zjarat f'postijiet marbutin ma ta' Santa Bernardet Subiru. Tkellimna dwar dan l-anniversarju ma' Rej fil-xerri assistent segretarju fiħdan din is soċieta mużikali li spiega aktar dwar din zjara. Bħala parti mill-45 sena mit-twaqif tal-aqda, ġejna mistednin mill kapillan tal-Urt. L-Urt huwa marbut ħafna mal-konċizzjoni, għax hija ma madonna konfermat li għall-Immakulata Konċizzjoni għalina huwa post speċjali. U ġejna konfermati biex hemmhekk nitilgħu bil-banda din hija l-ewwel banda Maltija li sejra d-doq bejn is-27 ta' April u l-ewwel ta' Mejju. Apparti minn hekk din is-sena taħbad ukoll il-170 sena minn meta l-Papa Piju disa' ħareġ id-domma tal-Immakulata Konċizzjoni. Allura huma festi speċjali mhux biss l-anniversarju tal kazintana tagħna ma e, minn meta l papa 170 sena ilu id-dikjara li Marija hija Immakulata.